Jien nagħtikom garanzija waħda u soda li bħala l-Prim Ministru tagħkom ma tgħaddix ġurnata waħda li waħda u ma se tgħaddi qatt ġurnata li waħda li fiha ma nagħtix saħħti kollha kemm hi għal din il-gżira li jien għandi tant tal-qalbi. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela meta waqt l-intervent tiegħu ta' ħarsa fuq il-progress li Għawdex gawda u se jkompli jgawdi fi żmien li ġej. Dr. Abela semma kif sejna ta' bidu ta' xogħlijiet fit-triq bejn il-Qala u n-Nadur flimkien mat-triq bejn Marsalforn u r-Rabat. Dan fil-waqt li fejn is-Santwarju ta' Pinu se jitħawlu 900 siġra fl-akbar proġett ta' forestazzjoni li qatt se jsir f'Għawdex. Flimkien ma' dawn se tinfetaħ it-tieni dar tal-anzjani f'Għawdex b'investiment mill-privat li se jitgawda mill-anzjani Għawċin, kif ukoll il-Victoria Park, proġett ta' spazju miftuħ li se jbiddel wiċċ ir-Rabat. Il-mexxej Laburista rimarka wkoll kif in-numru ta' Għawċin jirreġistraw niżel għal minimu storiku ta' madwar 50 ruħ li tfisser full employment. Meta wieħed jikkumpara fi żmien Gonzi PN kien hemm 750 Għawċi bla xogħol. F'sena waħda biss inħolqu 627 impjieg full-time mal-privat ġewwa Għawdex. B'kuntrast mal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, l-ammont dak iż-żmien kien naqas b'6 impjiegi. Il-Prim Ministru temm jgħid li Għawdex i-gżira tal-villaġġi u għaldaqstant mhux se jippermetti torrijiet fuq il-gżira ta' Tletoljiet bħalma suġġerixxa l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch. F'dan id-diskors, il-Prim Ministru semma l-budget li se jiġi ppreżentat fis-27 ta' Ottubru. Aħna gvern li wettaqna ħafna imma fadal ħafna iktar xi wettqu. Aħna l-garanzija tagħkom għal ġejjieni aħjar, il-garanzija li int ikollok ħajja aħjar, il-garanzija li l-familja tiegħek tgħix kwalità ta' ħajja aħjar, il-garanzija li l-ħaddiema pubbliċi ikunu protetti, il-garanzija li Għawdex jibqa' gżira ta' villaġġi u le għat-torrijiet, il-garanzija ta' aktar flus fil-bot, il-garanzija ta' aktar xogħol pagi aħjar, il-garanzija li dak li ngħidu iwettquh